Nsalmilkom nilqakom għat-tieni parti ta' .net, ningrazzja wkoll Luis li żammitilkom kumpanija wkoll bid-diskussjoni interessanti li kellna mis-sitta u nofs fejn f'dak il-ħin trattajna s-suġġett tax-xogħol. Fil-fatt għal min hu interessat ukoll isegwi ftit dak il-ħareġ f'din l-ewwel parti tad-diskussjoni ta' .net illum tistgħu titħlu wkoll fil-website tagħna maltarightnow.com u hemmhekk diġà hemm partijiet tal-ewwel diskussjoni li kellna fejn fost oħrajn kellna wkoll kumment mill-aktar interessanti li għadda l-President tal-UHM Jasmine Bonello b'rabta mas-sitwazzjoni fil-fabrika Arrow Farm. Kif qed nielkom fl-ewwel parti ta' .net illum mit-8 sa 8:30 f'din it-tieni parti se nitkellmu dwar suġġett kompletament differenti. Fil-fatt huwa suġġett li qatt ma tkellimna dwaru qabel u għalhekk qegħdin nistennew ukoll li anqal ħafna interess anke fostkom it-telespettaturi tagħna. Se nitkellmu dwar li ħirsa, forsi għaw minni seħlu nfatat, insomma, daw it-tip ta' affarijiet li għallu ħafna. Ħafna u ħafna kurzita fost it-telespettaturi. U fil-fatt magħna għandna tliet mistiedna nilqa fl-istudios lil Charlol, lil Drew u lil Andrew, grazzi tal-lin għattu magħna. Se nitkellmu dwar il-paranormali, hux vera. Min jintaqa' magħkom, kif tiddeskrivuha din il-fissazzjoni kważi li għandkom, mhux hekk? Hekk tispiċċa u tiffissa fuq l-affari, jiġifieri fil-bidu taf tkun xettiku għall-aħħar ma temmhem xejn. Imma mbagħad xejn tidħol ġo fija tkun trid tisir taf iktar fuq dil-fenomena u jiġifieri tipprova tiskopri xi ħaġa li ma tistax tispjega fil-verità. U inti kellek esperjenza partikolari li sena raħwa dal-waqt li x'għandna feature proprju dwar dan. Drew, inti il-paranormali x'għan Alexa biex tkompli tistaqsi dwar dan? Jien minn dejjem kelli il-dik ġo fija fuq dawn l-affarijiet. Ir-rol tiegħi f'dan il-qasam huwa li nħossib il-footage u l-analizza. Tiġbed il-filmati ġifieri. Se narawhom dal-waqt ukoll, se narawhom dal-waqt. Andrew, forsi kun hemm nistaqsik ukoll. Għaliex titħlu għal dawn l-affarijiet? Dejjem kun hemm ħafna domandi, tifhem anki ħaltuma suġġetti oħrajn. Aħna nispjegalhom kif bil-wej li niskopru bejnietna huwa bħala fenomenu, dejjem kelli kurzita fuq dawn l-affarijiet. Llum il-ġurnata qiegħed madaq timek, parti minnu wkoll, nispjega affarijiet oħra li nesperjenzaw u su avventura fl-istess ħin hux qatt ma taf x'ikollok f'dak il-ħin u l-mument li qatt tipparteċipa f'dik l-avveniment jew hekk. U nipprova kien kunu ta' għajnuna kemm jista' jkun aħna nagħtu informazzjoni u nfittxu informazzjoni kemm jista' jkun dejjem niftehmu bejnietna. Ħambor ma l-ewwel fil-fatt biex naraw l-ewwel filmat li preparajna, filmat ta' Drew u x'hekk għaliex inti stess tiġbed dawn il-filmati. Din hija esperjenza li għaddejtu minna l-imtarfa. Fil-filmat se naraw ukoll persuna li tkun ħafna magħkom member, il-kantanta li hija parti mill-gruppu xejn. Parti mit-tim u Andrew friend huwa l-PR raġel. U dik hija PR bħala femminili. Biex noqtu l-gosti ta' ġiex naħdet, kemm jiġu f'events li nagħmlu, kemm jiġu kemm irġiel u kemm nies, allura qishek inti tħossu iktar komdu. Ma se naraw il-lember tikkumenta wkoll dwar din l-esperjenza tagħha fl-imtarfa. U se naraw ukoll l-esperjenza tiegħek, Charlo, u f'dal filmat li se naraw inti stess tispjega kif bdiet din tinseħel fissazzjoni insomma għal paranormali. Ħa naraw dan il-filmat u mbagħad nerġgħu nidħlu lura u nikkumentaw wara. Sedin grupp ta' nies, tejna l-gowls għandha hawnhekk ġewwa l-imtarfa u riġna mill-ewwel blokka. Hawnhekk kien sptar, kien iżolat, kien hemm il-parti mill-isptar tal-parti l-oħra ġewwa l-imtarfa u dħalna ġewwa l-ewwel blokka. Hawnhekk kien nixtieq nagħmlu EVP u kellna rispons tajjeb, ġifieri kien hawn diversi preżenzi magħna u kien hawn diversi sinjali li rajna, imma ħanitlu fil-blokka l-oħra. Però qabel xi ħan innaqdu kollha f'daqqa ħan nitkellmu dwar l-esperjenzi tagħna u mbagħad nerġgħu nippruvaw xi EVPs u xi affarijiet oħra biex forsi nerġgħu n-esperjenzaw parma esperjenza jgħinhom hekk jew iktar aħjar. Milux ħafna da ġifieri ilu erba' snin ħames snin. Konna jiena u ieħor, batna fuq barra ġifieri qed nagħmlu bibien. U daħħalna x-xogħol u bad narma jien. Bib minnhom ġa kamra. U ħabib tiegħi l-kollega ġifieri tellaq ġa kamra oħra
U meta iċkas, kun qed taħdem meta tiċkas. U ħin minnhom ħassejt hekk. X'għati tabtabli. U dort fuq u offendejt u għaxin jikom niedem nibża jinġa kamra waħda ma konċ nomad. Jħossa sew. Jiġifieri sa tles sninilu ħa jinqa' ta' dawl id-dar, il-mara kienet ġed kixel sen. Kont nibża ħafna. U dort fuq dak noffendija. U ma nara l-ħadd. U ftit wara ħareġ minn ġagħam l-oħra, għalli ġara. Għatlu xejn, ma tkellim xejn, sa dakinhar ma tkellim xejn, mbagħad wara ħarraj. Bat minn dakinhar lem, bat l-awt irid niskopri x'huma dawn l-affarijiet. Lera, sewa taġġa, kollox jgħidu domandi, ma kemm jista' jkun tipprova anki intom, titkellmu intom ukoll, li jkunu spontani, ħalli jaf miegħek ikkomunikom. Da, huwa radio, sweep radio. Da jaqbess iċ-channels. U jekk kien hawn xi entità jew hekk tuża l-enerġija tiegħu. U titfa' kelma jew titfa' kelma u toħroġ minn ġewwa l-ġewwa. Bej stazzjon u ieħor kemm dak il-gap u min ukoll ikellmek. Silenzio, che sotto mi sta. Sono il giovane non si può comune, commissione si dice il tempo a smorto. Il contatto presenti, mi sta a rendere il principio. Fai una ciaragia. Lì, a terzo lea, a dopo. Jek tistaw terzo lea, o ti kixelu bil-vost, Edda fi xawer u. Ma ringrazzaw kum tal-li tiprova. Le, smajt li. Ciao. L-ewwel filmat li orejna hemmhekk, filmat li ġbidt int u x'dru jiġifieri. Dak huwa awtentiku. Waqt inkwad nanalizza, tibda tisma' ċertu fuċijiet illi trid iddaħħal ċertu affarijiet. Ċaru, l-apparat li semmejtu inti fil-filmat. L-EVP jew il-Ghost Box. Dik tiġi di. Dawwa radio. Sweep radio. Sweep jew ċaru. X'għamel il-maġġa ta' ħalif muna n-nisibda. Hekk kien hemm entità. U tittamel komunikazzjoni miegħek. Tidħol f'dak il-loop base bej channel u ieħor u titfa' l-kelma u toħroġ il-kelma. Dak il-ħin ġilli ma tinstemax, ġilli ma jużawx da, jużaw inkunu qed nirrekordjaw bid-digital voice recorder u nismgħu ħafna wara mbagħad. Dak il-ħin ma nisimgħu xejn, ġilli bdik ma nisimgħu xejn. Ma kien hemm da, mbagħad immorru. Ħafna drabi ġifieri il-ħsejjes jew vuċijiet. Jew preżenzi li jkun hemm fil-kamra jew post li tmur. Tarawhom jew tisimgħuhom wara. Wara lej li ġifieri li fejn immorru fil-post nistrieħu l-għada fil-għodu nintaqgħu jew nintaqgħu jew nagħti d-dejta kollha li nkunu ġbarna lil Dru u joqgħod. Ħansaqsim is-soqsija lil Andrew, qegħdin narawkom fidla hemmhekk. Ħafna matanċ u ambjent li soltu naraw in-nies fih. Lilkom jistaqsukom, żgur mistoqsija li jistaqsukom intom assoċjati ma' xi affarijiet ta' ħażen u dawn l-affarijiet tista' tippreċiżax di żgur li tkun mistoqsija li jsir ilkom lilkom. Aħna normalment immorru f'postijiet filgħaxija biex tidħol iktar fl-atmosfera. Ħaġa oħra wkoll. Fid-dawl ma tantx ikollok kuntatt tajjeb qishek kif bħal hawn eżempju titt fid-dawl. Tkun fejn tkun. Titt fih id-dawl ħir. Anka. Imma fid-dawl ġieli mortu kurzita. Immorru fid-dawl biex naraw il-post, ħanaraw. Tajnik filmat ukoll. Morru fid-dawl biex naraw il-post qabel ma morru fil-event biex naraw bħala safety offer minn dawn. Kif qed tgħid int, ġieli anka jgħajruk. Biex nippreċizaw dan tinsaqsi. Aħna ma nassaċċaw ruħna xejn ma' dawn l-affarijiet, jiġifieri aħna Laqda u għantija, għattaċ biex nejnu l-ħattijħor. U kont għattij li jinti li għaw anka għedit fuq level Ewropew. Ija, u dal l-axar, forsi l-axar erba ġumat, għaduna l-IPAS maħħom, għamluna parti minn network taħħom, l-European Paranormal Activity Society, minna għun sellem il-Pippo. Għattijalawna u koll. U għanna ħbib minn Holland, Daniel Blum u Kim,
li qed jarawna wkollax ħarqanin kienu għall-programm u għandna ħafna għandna mill-Amerika ġifieri minn Scotland. Ħana naraw filmat ieħor għaliex daw interessanti ħafna fil-fatt dan il-filmat issa se joħodna Birmula liema naħajġi. Inha ta' Bormla, minn fej oriġinal kelma Bormla. Birmula sakruna ġo fih. Mela ħana naraw il-filmat, imorru sabiex insegwu dan il-filmat u mbagħad nikkumentaw wara. Hawnhekk ninsabu. Quddiem da waħda mill-kameras. Fej qed nosservaw bir-riqqa. Ħalli naraw niskopru xi ħaġa, ħalli fil-qosor nkunu nistgħu nurukom x'inhu jiġri. Għax hawn ħafna filmati li huma twal peress li għamilna lejl sieħu mhux kamera waħda kien hemm. Issa minna unikka reqsum tilajn il-fuq ħafna tikek forsi ma tanċi jidru sew, ma meta nanalizzaw iktar nxandru l-kom dan il-futiċ, taraw ma ħjar. F'dil-erja għedna ħafna tikek isom tilajn ikkara. Kontra l-gravità, x'jista' jkunu? Orbs? Jew vera trab ħafif ukoll dak. Jisaru għadaw li bħal sħaba. Għadda kif għadditek, jisa 50 sekondi. Għan nerġaw n-morru l-ura li għaw nerġaw n-analizzaw għasew. Bix forsi jek u jaxħaġa bħal marajna, taraw fuq il-video fuq ġis li nitfaw. Segwejna hemmhekk filmat ieħor li din id-darba ħadna Bormla, belt antika li nimmaġna li lilkom ilkom ħafna interess sujek għax ikun hemm ħafna bini antik. U apparti minn hekk is-sit qal lilna li hija mibnija aktarx fuq pedamenti puniċi fejn. F'dan każ Andrew is-sit jagħmel kuntatt magħkom sabiex forsi tmorru fil-post jew. Biex ngħidlek il-verità di konna kkuntatti għajni aħna smajna bih il-post u rajt u ritratti u hekk u interessana, għedna hemmhekk irridu nistakru lejl. Ma għasas ikun ftit mistoqsijiet diretti forsi twiġbu għax intom għaddejtu minn dawn l-esperjenzi. Ikun hemm vuċijiet li kelmukom lilkom? Ġili kien hemm li kelmu li jgħidu lek pereżempju lilek. Ma dak il-ħin mhux bil-fors tismagħhom. Mhux bil-fors tismagħhom. Ma ġili nkunu qegħdin u għandna dan il-kejtu meter u nibdew nsaqsu mistoqsijiet u ngħidulhom. Jekk Iva pereżempju wers u leħ u da jitla għax dak jaqbad l-electromagnetic field. U hemm li jgħidu li meta kien hemm ċertu preżenzi u dak kien hemm l-elektromagnetic field titla. Però meta nagħmlu isna ċertu domandi jekk isna. Sempliċi, sempliċi jers u tara jiġbed id-dawl. Għax hu jixjal minn aħdar għall-orange u sfar u fl-aħmar. Dawn it-tlieta huma kejtu meters imma daw verżjoni antika u da l-iktar wieħed modern li anka fuq Sirius barra minn Malta, fuq stazzjonijiet barra minn Malta jintuża ħafna ġifieri. Dru kont qed tgħidli li ġeneralment inti meta tkunu fil-post ma taraw xejn jew ftit li xejn jew forsi ftit tisimgħu. Mbagħad wara meta tanalizzaw il-filmati biċċa xogħol kbira. Sal-bieraħ kont qed tanalizza ġifieri u kien hemm ħafna kliem minn kollox isib jgħidulek li ta' tagħhom minn fejn huma ġeneralment ukoll ma jisom ma jdejqux jgħidu. Id-dettalji tagħhom. Jikkomunikaw, ikun hemm dat tip ta' komunikazzjoni. Il-klim issa klim bażiku qed tifhem bħal età kemm qegħdin x'isimhom
Ma għatma nipretendu li ħaj kien hemm xi konverzazzjoni. Le, mhux ressib konverzazzjoni. Ma kelma li mmulaw ħsejjel ġieli jkomplu ħoss tgħid għamel sinjal u tisma' ħoss fil-bot jew passew ukoll. Ma fl-aħħar mill-aħħar din l-esperjenza li qed tgħaddu minnha. Avventura. Hija qed suwa ġifieri bħala avventura, intom mhux hekk xejn aktar minn hekk. Ġi mhux biex tagħmlu b'tumorru f'post. Speċifikament ta' fuq li tridu tkellmu xi ħadd mhux dak. Ġieli kważi xejn ittifeqsna għadu xi moħlima xorta esperjenza żgħira. Għax ġieli tmorru f'postijiet li ma jkunx hemm ma jkunx. Ġieli mmorru ngħidu ma xejn. Ma ġieli tmur darb'oħra jkun su iktar attiv. Darba ġifieri morna għajtet inna familja li dak u wara lejlem ġifieri skoprejna li kellha microwave qed jarmi ċertu raġġi. Kien difettu sil u meta jkellek jarmi radio raqgħu electromagnetic field qawwija. U dik tista' tqgħu dek nawzja, paranoja, u l-mara tiegħu ġifieri kienet bdiet tara ċertu affarijiet tad-daħħ. Wara kif morna aħna dħalna ġifieri għamilna s-sessions tagħna x'namlu u kif wasalna fil-ċina l-meter dum. Ha. Sploda. Aħna bejn jedna pum tgħid. Hemm xi ħaġa imma sejrin tajjeb. Kien il-microwave. Ma kif irsaqna lejn il-microwave. Baqa' mixew fejnih u llum il-ġurnata rrangrazzjatna ġifieri li wadniela. Ma dnilix li bħal speċi rajna xi ħaġa dnilha. Għandu affekk ti għandna wkoll xi telefonati jidher ndaħluhom malajr anke forsi jkollna xi mistoqsijiet minn naħa tagħkom. Hello inselmulek. Hello inselmilkom. Lejl tajjeb. Jien naħseb li dawn l-affarijiet tajjeb jeżistu. Ħana ġara li jien dan. Ma dafin ngħidli 50 kon qegħdin naħdmu conversion qudiem it-teatru reconstruction hemm x'isem fejn kien tpoġġi il-Ministru hemmhekk. Il-belt jiġifieri xe? Teħel il-belt, ġa l-belt. U jien kon qed naħdem, xogħol kien electrician, kon qed naħdem f'kamra, kon qed naħdem f'kamra, qed naħdu tas-circuit tajjeb. U tal-bar kien għadha għax aħna konna ndumu, għax aħna nagħmlu sal-ħamsa u s-sittin konna u hemm dak iż-żmien. Fissijat il-għu, li kienu il-nofsanari, tajjeb. U fil-għed etnaħdem, u nisma f'dalbar, partita siġġijiet jgħu, partita ta' siġġijiet. U bżakin, għadda ġaħat, għadda l-barrajtu sejjerin, kiju jgħed ta' xeħa sejn minn Birkirkar, għax l-istoria ħobna jgħed għazar. U jgħu njiet lej, nintaq ma' għalla teħel glorja tal-ġenna, ma' pullu, imlaqam il-kogu. Kien plejer mal-Furjana. Għattu pur, għattu smajtu daħos. Għalli dan, inti kont, għattu mammel ċej, għattu għattu jim biex naddi da s-serki ti għattu mammel ċej. Nishtiq għattu ħajpullu u jgħajna flok. Kem ilu dan, sinjur? Tiftakax s-sena kienet? Ewa, fin 1955. Kien april ta' 1955. Sorry, kien ġulaj ta' 55. Tifes. Grazzi għafna, sinjur, nirringrazzja. Permettili. Fil-qosor, għaxit noħġu fiċeri għor, ejdina. Fil-qosor, s-sanajt, għajet. Reġa ġi fullu. Għalli, eġa ġrafetek, għalli xbozi mux għednemdek. U kif tal-ħadaj, għajet ġi jisbadel partit s-sġijiet. U meta bġi biexħala, għax kien għeddisena biexħala il-bjir, kif il-lessu. Anki u nizelin warwek, dali rritnajt. Grazzi ħafna. Grazzi sinjur, nirringrazzjaw. Fil-fatt jidher li anke nies oħrajn ikollhom dawn it-tip ta' esperjenzi li għandu ħafna mistoqsijiet. Ħaġa oħra li ma tħossokx waħdek jiġi. Ħa naraw l-aħħar feature jekk għandna ċans narawh malajr u dan il-feature din id-darba sejhu ħodna fl-inħawi ta' Selmun. Interessanti ħafna rawh. L-aħjar feature li hija. Hello! Għanna ġejna għonek biex nikkomunikaw magħkom, biss. Għanna mhux nies tas-sara, ma ħamilkom xejn. Grazzi tal-li tikkomunikaw magħna. Iva, ċara jien. مش ده شكله ها شكله ده بيقول لك
Mela, video li ħadna Selmun, emmek smajna fl-axħar dik il-vuċi, fi fatt ripetejta jien permess tal-editing, tinstema il-vuċi dejt sejra, sejra. U dak il-ħin kon netkelmu, mux xaħat minn. Ma tantx kienet tajba l-lu. Waqt li speċajna li fi pisa xien emmek, eżat, għaltinna sejra. Imma mux xaħat minn, kom iġi. Le, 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 ċert li mux ħana. Ma jiex għalli nistaqsikom għallura. U din ħarġet wara li bdejtu taraw il-filma. Wara l-filma. Interessanti ħafna, ġifiri, anka titkellem fuq, ġifiri, huwa xi ħaġa li għal ħafna interess, ġifiri, nifhimkom il-fatt li intom interessati ħafna f'dalqas, m'għandix interessanti ħafna. Aħna kif kont qed ngħidlek l-ewwel, ma nassoċjawx ruħna ma' dawk l-affarijiet qed tinna ma' bil-lejl u jaqtawk ma' affarijiet ħlina. Aħna l-Ouija boards aħna wieħed mit-teams li qegħdin ġa forum. Against Ouija board. Għax dik mhix logħba, dik hija xi ħaġa li tista' tiftaħ gateway. Tkellimt magħkom anke tkellimna magħkom qabel u kif għedna dan huwa passatemp hekk qed tisuħ. U tiskanta kemm insibu response għax norganizzaw ghost hunts għall-pubbliku. Mela, forsi nagħlqu bdin. L-interess tan-nies għax intom tmorru hawnhekk anke kif rajna minn uħud mill-filmati. Fi gruppi tal-nies. Norganizzaħna għamlu bħala booking biex aħna jkollna ċertu ammont, għax inkella anke jridu nżommu kontroll bejnietna bħala safety, bħal post antiku, hekk l-iktar li fejn imorru. Biex nżommu isna anke għandna ninqasmu f'ġiex partijiet, anke biex anke kif il-post ukun daqsxejn iżgħar fejn ħadd idħol tiskopri u tara. X'daw jġib kameras hemm bit-tox, insomma li qed jagħmlu bej. U frekwenti tmorru daw. Nisna n-organizzaw mdaw kull xar, et niprofaw n-naħdmu dar. Għalissa waqfna naqrax, et niprofaw naħdmu fuq proġett, ġifiri ta' għana stess, et namlu ċertu lockdowns, biex għanna anka xnuru għom li l-għom stess. Nazat, ta' xmegwa si bżeġ jisterna, tru il-Facebook jew il-YouTube channel ta' għana u koll, forid minn daw. Nsemmu l-Facebook channel, għalli l-YouTube channel kol fejn jistaw Malta Paranormal MP. U jistaw jitwilgħu l-filmati. Jaramaw l-filmati kollha tagħna. Kemm jafsu l-Facebook sibuna Malta Paranormal. Jiena nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, nispjera matul din is-sena li għandna ta' programmi ikolna ċans nerġgħu nistidnukom, forsi l-ewwel ċans li jkollkom xi video interessanti. Nruh mal-ewwel fuq dotnet. Grazzi ħafna Charlo, Drew u Andrew kif segwejtu f'din id-diskussjoni fl-aħħar parti ta' dotnet illum. Tkellimna dwar suġġett kompletament differenti minn dak li nagħmlu s-soltu, tkellimna dwar il-paranormali l-lum. Grazzi lil dawkollha li ħadu sehem fil-programm tal-lum. Aħna nerġgħu nkunu magħkom għada b'edizzjoni oħra tal-programm dotnet fis-sitta u nofs ta' filgħaxija. Sera tat-tajba. Dotnet jixtieq jirringrazzja lil Nadine għall-ħwejjeġ ta' Lewis, Styling Station, Podium għad-dera ta' Lewis, Therese Buġejja bi prodotti Lancome għall-makeup. Minnu by Mimi.